Insellmilkom, illum il-ġimgħa 22 ta' Mejju, festa ta' Santa Rita, nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mexxija mill-Arċisqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna: "In-niket tagħkom qatt jitbiddel fena, nitolbu għalhekk għal dawk li għaddejjin minn żmien ta' niket u għal dawk li tilfu t-tama biex bl-interċessjoni ta' Santa Rita, patruna tal-impossibbli, il-mulej jagħtihom lena u jkun id-dawl f'ħajjithom f'mumenti ta' dlam." Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Ejjew infaħru lil Alla flimkien permezz taċ-ċelebrazzjoni ta' din il-Quddiesa, illum nitolbu wkoll bl-interċessjoni ta' Santa Rita biex nistgħu niċċelebraw kif ixtaq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem. Erfana lejn l-awtur tas-salvazzjoni tagħna li qiegħed fil-leminija tiegħek biex meta hu s-Salvatur tagħna jiġi fil-kobor tiegħu, inti tlibbes bil-għena tal-ħajja bla tmiem il dawk li tajthom tweli ġdid bil-magħmudija. Bimlek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, bil-lejl delu l-mulej u qallu: "La tibżax, imma tkellem u tissokta, għax jien miegħek u ħadd ma usa jmitt idu fuqek biex jagħmillek ħsara. Għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt." Pawlu għatem sena u 6 xhur jallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu tal-Akanja, il-Lud qamu għallenija kontra Pawlu, tellawh quddiem il-qorti u qalu: "Dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lil Alla kontra l-liġi." X'kien Pawlu kien se jiftaħ fommu Galjon lil-Lud li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt, kienu kien hemm raġuni nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lud. Mek din hija kwistjoni dwar kliem u smijiet u l-liġi tagħkom, araw intom, jien m'għalix nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn. U bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'Sosteni, il-kap tas-sinagoga, u tawh xeba quddiem il-qorti. Imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet. Imbagħad infilet mill-aħwa u rħiela mill-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixilla u Akwila. F'Kenkri qata' xahru għax kellu weda. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Alla u s-Sultan tal-Art kollha. Alla u s-Sultan tal-Art kollha. Popli kollha, ċaċpu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lil Alla, għax il-mulej l-olju tal-biża', sultan kbir fuq l-art kollha. Alla u s-Sultan tal-Art kollha. Irrażżan il-poplu tagħna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna, u jażlilna l-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu.
Alla u s-Sultan tal-Art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-Sultan tagħna, għannu. Alla u s-Sultan tal-Art kollha. Alleluja, alleluja. Il-Messija kellu jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu tassew ngħidilkom intom għad tibku u tingħaw. Iżda d-dinja tifraħ. Għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tilet tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fruġieħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom, issa tħossukom imdejqa, imma qed nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħodulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Tifhi lilek Kristu. Il-ferħ tagħkom ħadd ma jieħodulkom. Dan il-kliem li smajna lil Ġesu jgħid fl-Evanġelju llum jinstema' stramp meta jgħidu propju fl-aħħar ċena, ftit mumenti qabel ma se jgħaddi mill-passjoni kiefra u l-mewt tiegħu. Isu mhux floku li titkellem fuq il-ferħ meta u kien jaf min x'se jgħaddi. Imma Ġesu ried dejjem jitkellem ċar mal-Apostli. U fil-waqt li jippreparahom għal dik l-esperjenza kiefra li kien se jgħaddi minnha u allura huma tant iħossuha, jippreparahom ukoll għal wara. U għalhekk Ġesu jitkellem fuq id-tbatija li se jgħaddu minnha intom għad tibku u tingħaw. Iġġarbu in-niket, tħossu id-dwejjaq. Imma mbagħad jgħid imma n-niket tagħkom qed jitbiddel fena. Id-dwejjaq fil-ferħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħodulkom. U meta qamm il-mewt u meta bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli setgħu tassew jifhmu u jgħidu għalhekk mela tkellem fuq dan il-ferħ. Aħna jista' jkun li kultant inħossu jistona kliem fuq il-ferħ. Speċjalment meta ngħaddu minn momenti bsin fil-ħajja, momenti ta' dwejjaq, jew ta' diffikultajiet kbar ta' uġieħ u tgħid kif tista' tifraħ. Kif tista' tifraħ meta inti forsi tkun imdawwar ukoll b'nies illi jdejquk, li itelfulek il-paċi. Kif tista' tifraħ? U jiġrilna hekk għax kultant aħna nħawdu il-ferħ li jitkellem fuq Ġesu, il-ferħ fil-qalb li jagħtina hu,
ma' esperjenzi fejn nieħdu pjaċir, nkunu kuntenti, għax l-affarijiet jimxu sew, għax ma jkunx hemm intoppi, għax l-affarijiet jimxew kif ippjanajna aħna u nħossuna kuntenti. Jalla jkollna ħafna fil-ħajja hekk fejn inħossuna kuntenti għax l-affarijiet jimxu sew. Imma mhux dan il-ferħ li qed isemmi Ġesu imur lil minn hekk. Mhux bilfors tħossok li tista' kif smajna kif is-salm tajja tiddoq, tkanta, taqbeż bil-ferħ. Kultant f'ċerti esperjenzi ma tħossokx hekk. Ma Ġesu jagħtina il-ferħ fil-qalb li jibqa' u li kif jgħidu ħadd ma jħodulna. U din kienet l-esperjenza tal-Knisja fil-bidu li naqraw fuqha fl-Atti tal-Apostli. L-Apostli u San Pawlu wkoll fil-missjoni tagħhom kellhom ħafna kuntrarju. Rajnieh illum il-San Pawl fl-ewwel qari meta jgħid li n-nies daru għalenija kontrih u tellgħuh il-qorti. Il-mulej kien qallu qabel la tibżax għax jiena miegħek, la tiskoċċ imibqa' tkellem. U kienet din l-esperjenza li l-mulej miegħu li lil San Pawl tagħtu l-ferħ. Il-ferħ fil-qalb. Minkejja l-ostakli kollha. U eżempju kbir San Pawl ta' kuntrarju lis-sipaw u lis-sipem u n-nies kontrik din-naħa u l-naħa l-oħra, San Pawl u eżempju ta' dan. Imma f'qalbu kellu dan il-ferħ tal-mulej, il-mulej għax huwa miegħu. U dini l-esperjenza illi jgħaddi lilna wkoll il-mulej dan il-ferħ fil-qalb li ħadd ma jħodulna għax jagħtihulna hu. Hekk ukoll il-ħajja tal-Qaddisin bħal Santa Rita li tant għaddiet minn diffikultajiet kbar fil-ħajja tagħha. Ma kellha f'qalbha dak il-ferħ tal-mulej li jimla l-qalb. Jitolbu għalhekk din il-grazzja l-mulej li aħna fil-ħajja tagħna inħossuna tassew maħbuba minnu, salvati minn Alla, bil-preżenza tiegħu f'qalbna u li jakkumpanjana fil-ħajja tagħna u li għalhekk jagħtina wkoll lilna il-ferħ li ħadd ma jħodulna. Issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem ikollna f'qalbna il-ferħ li tagħtina inti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex inkomplu nieħdu il-miżuri kollha neċessarji għal ħarsien tas-saħħa tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li llum qed jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom illum jew għada jew dawn il-ġranet. Tolbu l-mulej biex iberikhom, jgħinhom biex jgħixu din il-vokazzjoni tagħhom u biex ibierek ukoll l-eżis tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fl-isptarijiet, niftakru wkoll fil-morda li qegħdin għall-kura barra minn Malta u speċjalment nixtieq nitolbu wkoll għal dawk li ilhom ħafna għall-kura barra minn Malta. Tolbu għalihom u għall-familji tagħhom. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li huma waħedhom biex qatt ma jħossuhom abbandonati imma jkollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal daw kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet speċjalment biex il-mulej jilqaħħom fi ħdanu u jagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamlej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen Mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek għatija l-għajnuna l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew Mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxantruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla jeda jtennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej intilajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewtijek mulej nixankru bil-ferħ għawmin tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fit-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo mal Marija ma' San Ġusepp, mal-Appostli ma' Santa Rita u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, affrinna tobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, wala daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna id-deni. Eħlissna nitolbu mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
namlu flimkien it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġo fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jissantana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inmulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr l-Alla. Alla tagħna isma' talb tagħna ejna u iqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna dak li twiet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha u jnid dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafirna d-dubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-denin. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna dak it-twiet għalina li tkun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna li rebeħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Orina li inti omna li jisma' talb tagħna dak it-twiet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna li rebeħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. U la daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija ta' mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mbarek frott ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' it-talbtana dak li twiet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżżaħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u dejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak li twiet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa min-nar tal-infern u l-ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-ftana dak li twiet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana taħnina ħajjaħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nifku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawk dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnien. Kristu ħniena. Kristu ħnien. Mulej ħniena. Mulej ħnien. Kristu smana. Kristu sman. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattab tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq l-qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq l-foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniqna. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina.
Amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulejn, ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja, isma'na nitolbuk mulejn, ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna għalina, itlob għalina Quddiesa Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu, u Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqaddsa Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fuq siqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u ssaltana għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u l-Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek t-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Ek naslu fit-tmiem din il-Quddiesa u talba tar Rużarju, il-lejla fil-5:30 ser tixxandar Quddiesa ċelebrata mill-Arċisqof mill-Knisja ta' Santu Wistin il-Belt Valletta fejn hemm devozzjoni kbira l Santa Rita ta' Kaxxa li kienet soru Agostinjana din il-Quddiesa tixxandar fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30 għall-Quddiesa u r-Rużarju. Għada fil-għaxija fis-7 tixxandar Quddiesa għaż-żgħażagħ fuq il-Facebook page u l-YouTube channel tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Insellmilkom.